L-esperti fl-inkjesta dwar l-isptarijiet mill-Maġistrat Gabriella Vella tħallsu iżjed minn €1,300,000 biex jerġgħu iduru r-rapport tagħhom stess. Dan joħroġ minn informazzjoni li għandu fidejh One News dwar l-ispejjeż esaġerati inkorporati fl-inkjesta kontroversjali li ħadet mal-5 snin biex tlestiet u swit b'kollox aktar minn €11,000,000. Il-ġimgħa wkoll ġie żvelat minnha li kien hemm abbużi u tbażwir fl-irċevuti dubjużi mill-kumpanija ta' Jeremy Harbinson li xorta waħda ġew approvati mill-Maġistrat biex jitħallsu. Dan anke bi ksur ta' regolamenti tal-procurement. Issa jirriżulta li meta fl-aħħar ta' Ġunju tal-2023 Harbinson ikkonkluda r-rapport finali kif ikkonferma hu stess intalbet estensjoni li ħadet madwar sena sa' April tal-2024. F'dan il-perjodu l-esperti sħabu talbu aktar żmien biex ikunu jistgħu jduru l-iżbalji fil-lingwaġġ użat u bekk ikunu jistgħu qablu partijiet differenti mid-dokument. Proċess li waħdu sewa €1.3 miljun mill-€11,000,000 u Harbinson li qal suppost kellu jirtira dak iż-żmien kompla wkoll jgħin fih. Fi kliem ieħor komplew jabbużaw minn fuq dar il-poplu Malti bl-iskuża biex iduru r-rapport tagħhom stess tal-inkjesta tal-Maġistrat Gabriella Vella waqt li ġew ippreżentati iżjed irċevuti vagi li ma jindikawx eżatt ix-xogħol li sar. Fl-10 xhur in kwistjoni Jeremy Harbinson irrapporta li hu u 16 mill-esperti ħadmu ma' 7,300 siegħa oħra bi ħlas ta' €182 kull siegħa biex imbagħad ippreżentaw ir-rapport lil maġistrati inkwerenti lejn l-aħħar ta' April, ġimgħat biżbogħ mill-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali. Dan kollu sar biex kif anke stqar Harbinson stess l-esperti ħejjew u ppreżentaw rapport li kellu jibqa' konfidenzjali għand il-Maġistrata. Bejn l-2017 u Mejju tal-2024, il-kumpanija ta' Harbinson weħda kienet ħadet aktar minn €18,000,000 bħala espert tal-qorti fil-maġġoranza l-inkjesta tal-isptarijiet, anke jekk instab li din ma kienet marbuta mal-ebda kuntratt.